Mill-aspett kronoloġiku ta' kif wieħed għandu ħabta jara l-affarijiet u l-ġrajiet minsuġa matul is-snin, wieħed għandu mnejn jaqa' fit-tentazzjoni li jipprova jaqsam fit-tnejn il-ħajja tal-Kardinal Newman. Dik ewlenija bħala assis u kjeriku Anglikan u dik bħala saċerdot Kattoliku iktar il-qudiem anke kardinal. Imma naħseb li jekk iridu nkunu ġusti mal-istorja u ma' Newman innifsu, naħseb kieku kellu jiġi hawnhekk u jitkellem illum floki ma' ġenbi jgħidli tla taqsamx fit-tnejn il-ħajja tiegħi, it-tieni parti tkompli mal-ewwel. Qisu bħal meta għandek it-Testament il-qadim qiegħed iħejji it-Testament il-ġdid. Il-Kardinal Newman kien riċerkatur tal-verità u kull min huwa riċerkatur tal-verità iktar ma jikber u jimxi l-qudiem fil-kisba u fil-vjaġġ ta' din il-verità, inqas ikasbar dak li jkun għadda minnu. Għaliex jifhem li l-passat huwa tħejja għal ġejjieni. Fil-ktieb tiegħi Minn Newman sa Blair, Anglikani li saru Kattoliċi, jintħalt ftit fil-font ta' din it-tieni parti ta' ħajtu, nirreferi għalija b'dak il-mod sabiex nifhmu aħjar dak li ġara wara s-sena 1845 meta il-Beatu Dominic Barberi laqa lill-Kardinal Newman, dakinhar kien John Henry Newman Anglikan u għallim lecturer fl-Università ta' Oxford, u dan tbaxxa qudiemu u Barberi taħ il-barka u laqgħu b'mod formali hemm f'dik id-dar ċkejkna eżistenti sal-lum fir-raħal ċkejken tal-Littlemore il-barra mill-belt ta' Oxford u daħlu u ħadnu fil-fidi Kattolika. Kien dan il-mument ifakkarni ħafna bħala Ananija qed jilqa' lil Sawlu li jsir Pawlu ta' Tarsu. Għax hawnhekk għandek bniedem li huwa l-istess wieħed imma imġedded għal kollox. Newman ħa ir-ruħ meta ħaddan il-fidi Kattolika għal sempliċi raġuni li għalkemm kien kuntent bħala membru fil-Knisja Anglikana kien iħoss li hemm dik xi ħaġa ċkejkna nieqsa. U din xi ħaġa ċkejkna nieqsa u saba fil-kitbiet tas-Santi Padri. Bħala bniedem intelligenti u bravu akademiku u kien jaqra il-Padri fil-isna oriġinali tagħhom. U meta beda jaqra lil Sant Wistin ma setax jifhem kif il-Knisja Anglikana tistqar l-istqarrija tal-kredu u anke tirreferi għall-Knisja għalija nnifisha bħala Kattolika. Bil-mod il-mod wasal biex jifhem illi Ruma kienet il-punt fejn kellu jasal fit-tmiem ta' dan il-pellegrinaġġ. Issa ġara wkoll illi bħala bniedem kolt beda anke jħoss il-bżonn illi jikteb din l-esperjenza tiegħu. Imma meta wasal waqt partikolari li wieħed minn sħabu l-Anglikani Charles Kingsley attakkah bl-aħrax għal fatt illi sar Kattoliku ta' Ruma, allura u ħass li għandu jiġbor flimkien il-vjaġġ interjuri tiegħu. U hekk joħroġ il-famuż volum Apoloġija pro vita sua, illi nistgħu nsejħulu jew il-kapolavur tal-Kardinal Newman inkella l-iktar xogħol importanti tiegħu fid-dawl ta' din il-mixja mill-Knisja Anglikana għall-Knisja Kattolika. Għandu kotba oħrajn importanti bħal pereżempju On the Grammar of Assent, The Idea of a University, ix-xewqa tiegħu li fl-Irlanda ikun hemm Università Kattolika għan-nazzjon kollu. U kotba oħrajn anke dwar l-importanza li l-Knisja, jiġifieri dawk li jmexxuha ir-rajja tal-Knisja, jirreferu għal fidi tal-poplu, jaraw ftit din id-dottrina fil-qalb tal-poplu kif żviluppat qabel ma joħroġ xi tagħlim dommatiku. Newman huwa dak li hu. Il-Papa Benedittu iddikjarah beatu propju meta żar l-Ingilterra u mar Birmingham. Newman huwa ir-rabta ta' dejjem bejn il-Knisja Anglikana u l-Knisja Kattolika, eluf imxew warajh ħadnu l-fidi Kattolika, illum anke l-Anglikani tal-affari tagħhom japprezzawh, ma jarawx bħala teddida imma jifhmu li dan huwa bniedem li fih spikkat is-sinċerità.